Araw is-sultan tagħkom. Tiftakru min kien qara din l-espressjoni? Araw is-sultan tagħkom. Dan hu r-re tagħkom. Kien qala Pilatu meta ħareġ lil Ġesu fil-pretorju faċċata tan-nies u dawn bdew jgħidu salbu, salbu. Araw is-sultan tagħna. Ġesu is-sultan tagħna li qiegħed fuq it-tron tiegħu. Fil-Vanġelu għadna kif smajna li Ġesu ġie fil-glorja tal-anġli fuq it-tron tiegħu. It-tron ta' Ġesu mhux dak is-siġġu sabiħ. Imma huwa s-salib. Għalfejn? Mhux biex aħna nħossuna ħatja, le. Imma biex kull wieħed u kull waħda minna meta jħares lejn Ġesu jara, iħoss, jagħmel esperjenza tal-imħabba kbira ta' Alla għalina, għalik singolarment, individwalment. Meta nħarsu lejn Ġesu kurċifiss, lejn Ġesu msallab, naraw l-imħabba kollha ta' Alla għalina. Kien hemm pittur fil-Medjuevu illi għamel pittura kbira tal-ġenna, pittura kbira. Imbagħad f'kantuniera żgħira ta' din il-pittura poġġa kurċifiss u monaku eremita ċisterċenza rkubtejh quddiem il-kurċifiss. Biex jgħidilna li l-ġenna kollha aħna nistgħu nikkontemplawha, nistgħu nirriflettu fuqha, nistgħu nħossuha meta nħarsu lejn Ġesu msallab. X'naraw f'Ġesu msallab? Ġesu msallab naraw id-doni kollha ta' Alla lina, id-don tal-ħolqien. Alla li jaħlaq lili, li joħloq lilek, lil kull wieħed u kull waħda minna, id-don tal-ħajja, id-don tal-eżistenza. Alla li jagħtina lil dawk ta' madwarna, l-familja tagħna. Alla li jagħtina l-ħbieb tagħna. Alla li jagħtina in-natura, il-ħolqien ta' madwarna. It-tlet salmi li għadna kif tlabna fl-imkien. Wieħed li jfakkarna li aħna wlied u li Allu missier li jaħfrilna, ieħor li jfakkarna li aħna għandna bżonn naħfru lilna nfusna tassew, naċċettaw lilna nfusna kif aħna, għax Ġesu msallab u prova ċertifikat irċevuta tal-fatt li jien aħna mill-qowejn minnu, aċċettati minnu. L-imħabba lejn l-oħrajn, l-aħwa tagħna, ir-rikonċiljazzjoni ma' dawk ta' madwarna u fl-aħħar ir-rikonċiljazzjoni mal-ħolqien, mal-ambjent ta' madwarna. Dawn kollha nistgħu narawhom f'Ġesu imsallab. Ġesu imsallab u prova ta' dan kollu. U l-qofol ta' din l-imħabba t'Alla murija lilna stess, lil kull wieħed u lil kull waħda minna, fina nfusna, fl-oħrajn u fl-ambjent ta' madwar. Illum tismaħħa sekwit jgħidulek tlifna s-sens ta' dnub. X'taħsbu? Tlifna s-sens ta' dnub jew tlifna xi ħaġa oħra? Jien naħseb li tlifna xi ħaġa oħra, mhux is-sens ta' dnub. Jiena naħseb li tlifna s-sens ta' Alla. Ħanġibilkom eżempju biex niftehmu. Mela, jekk inti għandek ommok qiegħda f'home u ma' żmien ma tibqax tmur taraha. Inti xi tkun tlift? Is-sens ta' dmir? Kellek tagħmel xi ħaġa u ma għamiltiex? Jew tlift is-sens ta' ommok, il-persuna ta' ommok, l-eżistenza ta' ommok. Għalik kważi ommok mietet diġà. Jiena naħseb
li iktar dejn tat-tieni milli tal-ewwel. U aħna x'inhu jiġrilna? Qiegħed jiġrilna illi qegħdin naħsbu li kollox jiddependi minna. Jekk jien għandi inkwiet miegħi nnifsi, għandi problemi miegħi nnifsi, minix norqod bil-lejl, għandi ħafna ħsibijiet, ossessjonijiet, imbagħad bi-stress jew b'depression. Alla m'għandux jaqsam inwarbu fil-ġemp, immur għand tabib, jew immur għand psikologu, jew psikjatra. Nirranġa waħdi, nirranġa kif jidher li jien. Jekk kien għandi problema ta' relazzjoni, jekk jaqbilli nirranġa mal-persuna jew mal-persuni, jekk inħoss li ma jaqbillix, nibqa' kif jien. Mhux hekk ngħidu ħadd ma miet għal ħadd, jaħseb li se niġi bżonnu, taħseb li se niġi bżonna, u nirranġaw weħedna bejnietna. Għaliex? Alla ma jeżistix. Tlifna is-sens ta' Alla. Tlifna l-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk jien hemm biċ-ċart illi nista' nisfrutta, illi nista' naqla l-fus minnha, mhux se noqgħod nara jekk se nikkorrompi jew le. Mhux se nara jekk se nagħmel xi ħaġa ħażina li tista' tweġġa' lil ħaddieħor lill-oħrajn jew le. Imma jekk jaqbilli, jekk jien nista' ndaħħal xi ħaġa fil-bowt, nipprova nirranġa. U jekk ma nirranġax bis-sewwa, nirranġa bid-newwa. Alla fejnu il-barra wkoll mir-relazzjoni tagħna mal-ambjent ta' madwarna. Mela, aktar milli tlifna s-sens ta' dnub, tlifna s-sens ta' Alla. Imma meta ngħidu lil Alla kważi qegħdin inwarbuh fil-ġemp, ikun jaqblilna jew ma jaqblilniex. Qegħdin aħjar aħna mingħajr Alla jew nkunu aħjar bih. Jekk nitkellem mod ġenerali mhux jekk nitkellem għalikom, għalina li qegħdin hawn, li xi ftit jew wisq dan is-sens ta' Alla huwa preżenti huwa hemm. Ikun jaqbel li l-Alla ndaħluh f'ħajjitna jew ngħixu aħjar mingħajru. Ikun jaqbel li l-itfal tagħna nagħlmuhom il-katekiżmu, nisħqu biex imorru jitalmu l-valuri tal-ħajja, il-valur tar-rispett lejn dak li ħalaqhom, il-valur tal-imħabba, il-valur tal-maħfra, il-valur tal-ħniena, jew inkella mhux importanti. Importanti li t-tifla tiegħi jew li t-tifel tiegħi ikunu soċjalment aċċettati, ikunu soċjalment laħqu, ikunu fil-ħajja inklużi fis-soċjetà, dak importanti. Importanti mela le. Imma mbagħad m'hemmx bżonn, m'għandniex bżonn li jkunu jafu lil Alla, li jkunu jafu it-tagħlim tiegħu, li jkollhom relazzjoni miegħu, li jmorru l-Ewkaristija tal-ħadd. Mela aktar milli tlifna s-sens ta' dnub lil Alla qegħdin inwarbu ħal-ġemp. Imma kemm hi xi ħaġa sabiħa. Tgħidu li sabiħa dejn ijwa sabiħa. Bħal dik l-omm u dak il-missier li jinta tihom bis-sieq jew ma tagħtix kasom, imma jibqgħu kontinwament jipprovdulek. Jibqgħu kontinwament jieħdu ħsiebek. Jibqgħu kontinwament attenti għalik u jagħtuk id-doni, ir-rigali li inti għandek bżonn fil-ħajja. Dan huwa Alla tagħna. Din hi l-imħabba vera. Dan hu r-re tagħna, s-sultan tagħna. Imħabba b'xejn, imħabba gratuita. U allura verament inħossu l-bżonn. Inħossu l-bżonn li Alla jerġa' jidħol fil-ħajja tagħna. U jalla l-lejla din il-laqgħa tagħna tkun talba għal dan id-don, għal dan ir-rigal. Għax ma tiġix biss bis-saħħa tagħna u bil-ħila tagħna. U rigal tiegħu li aħna nħossu l-bżonn tal-preżenza tiegħu f'ħajjitna.
li aħna nħossuh namlu esperjenza tiegħu fl-esperjenzi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Ejjew nitolbulu dan id-don il-lejla. U kollox jiġi f'postu. Kollox jiġi f'postu. Poġġi lill-Alla fuq net ta' ħajtek u l-affarijiet l-oħra kollha kemm huma isibu postu. Weħidhom. Poġġi lill-Alla fuq net fil-valuri ta' ħajtek u l-affarijiet l-oħra. Il-familja, il-flus, il-karriera, l-istudju, kollox jiġi f'postu. Neħħi lill-Alla mill-valuri ta' ħajtek u tibqa' ħajtek kollha tfittex il-kwiet, tfittex il-paċi, tfittex l-ssib ordni. U għalhekk għażilna is-sena bħala waħda mill-għajnuniet li jista' jkollna b'mod speċjali matul iż-żmien tal-Avvent li se nibdew nhar il-Ħadd li ġej, ser nerġgħu jew ser inkomplu niskopru l-esperjenza tat-talb. Jekk tiftakru s-sena l-oħra kien tqassam lilna l-Vanġelu ta' San Mattew. Is-sena f'kull dar, f'kull familja, matul l-Avvent ser jitqassam ktejjeb żgħir, sempliċi. Li forsi aħna li qegħdin hawn nafu bih jew nafu t-talb li hemm fih. Ejjew nitolbu. Konna ilu nagħtuh lit-tfal biex jitalmu t-talb sempliċi tal-missierna, tas-sliema, ir-rat tas-salib, is-salve Reġina, it-talb ieħor kollu rużarju, partit mill-Qudiesa, l-att tal-indiema. Biex daw jitalmuh fil-ħajja tagħhom tansara biex ikollhom mezzi, strumenti kif ikunu jistgħu jidħlu f'relazzjoni ma' Alla. Biex dan is-sens ta' Alla, din il-preżenza ta' Alla ma tintilifx. U allura nħeġġiġkom, intom li qegħdin hawn. Diġà qegħdin ħafna aħna hawn. Ma ninsewx li Ġesu beda l-Knisja bit-12. Bit-12. Aħna qegħdin ħafna iktar minn 12. Kieku kull wieħed u kull waħda minna jkollna nħaddmu nużaw u ngħidu kelma fuq dan il-ktejjeb żgħir li se jitqassam lil kull dar, lil kull dar. Biex inkomplu napprofondixxu jew nerġgħu niskopru mill-ġdejd it-talb, it-talba ta' filgħodu, it-talba ta' filgħaxija, it-talb ta' qabel l-ikel u ta' wara l-ikel. Talbit sempliċi illi saftit ilu kienu jaħġnu il-ħajja ta' kull Malti u ta' kull Awċi. Imma f'din l-għaġna għax kien hemm it-talb, kien hemm preżenti Alla. U hemmhekk imbagħad aktar ma nkunu f'relazzjoni intima miegħu, aktar jibda jagħmel sens is-sagrament tal-qrar. Inti jekk jonqosok xi ħadd li ma tafux, li m'għandekx relazzjoni miegħu, se jimpurtak, se tinkwieta, se jimpurtak jekk ma jgħidlekx sorry, jekk inti tweġġa' lil xi ħadd li ma tafux, se toqgħod tinkwieta biex tgħidlu sorry li huwa l-bogħod minnek. Imma jekk inti tweġġa' l xi ħadd li huwa qrib tiegħek, jekk inti tweġġa' lil xi ħadd li taf li jħobbok, jekk inti tweġġa' lil xi ħadd li għandek relazzjoni li hija importanti għalik, relazzjoni miegħu, allura mbagħad tfittex is-sagrament tal-qrar. Tfittex li tqer. Għandna bżonn nitkellmu ma' xulxin. Kemm drabi mmorru fejn counselors jew professjonisti oħra biex naqsmu dwejjaq tagħna u nagħmlu sew. Imma dwejjaq tagħna ma jiddependix biss mill-problemi u mill-istress tal-ħajja u full stop. Imma jiddependi wkoll għax Alla m'għadux preżenti f'nofsna. Jiddependi wkoll għax Alla
m'għadux preżenti f'nofsna. Kemm tagħmel differenza l-ħajja meta aħna jkollna fiduċja f'Alla. Kemm tagħmel differenza l-ħajja meta inti wara li tkun żbaljajt ridt jew ma rridx, forsi ma rridx, imma tagħmel esperjenza ta' xi ħadd li lilek ħafirlek tassew. Tħossok maħfur, tħossok maħbub. Kemm tagħmel differenza l-ħajja meta jint ħowk li weġġek jew int li weġġajt lil ħowk ma tirranġax bismiegħu imma tirranġa wkoll mal-missier għax kull darba li jint tweġġa lil ħowk jieħu għalih il-missier u kull darba li ħowk iweġġek iweġġa l-missier. Kemm tkun ħaġa sabiħa li kull darba li aħna ma nirrispettawx l-ambjent ta' madwarna li huwa don rigal ħolqien ta' Alla. Aħna mhux biss nippruvaw nirreparaw b'liġijiet, b'volontarjat, b'regoli, b'edukazzjoni li nagħmlu fl-iskola. Imma li niftakru illi sejt il-ħolqien, il-missier, dak li tana kollox, jixtieq li l-ħolqien ikun sabiħ, jixtieq li dak ir-rigal li tagħna u li jibqa' jagħtina kull ħin u kull mument jibqa' sabiħ għal ta' warajna. Il-mulej jagħtina matul dan l-avvent li nidħlu f'relazzjoni intima miegħu u jagħtina wkoll li niskopru, nerġgħu niskopru is-sagrament sabiħ u għażejs tal-qrar, is-sagrament li fih il-mulej jgħidlek ibni qum, tibqax mejjed qum, jien naħfirlek, int importanti għalija, jien inħobbok, anki jekk naf li ser terġa' taqa', jien inħobbok għax inti ibni.